Għalla kif ħarġet l-aħbar li sfortunatament waqgħet it-tieqa ta' dwejra kompletament issa mhux biċċa ġebla żgħira minnha. X'inhi l-ewwel reazzjoni tiegħek bħala Ministru tat-Turiżmu? Ovvjament it-tieqa ta' dwejra hija attrazzjoni importanti ħafna għalina. Ittieħdu prekawzjonijiet kemm mill-entitajiet tal-ambjent, kemm mill-Ministru Tawdex, kemm mill-Awtorità Maltija tad-djar. Aħna għandna feedback ukoll ta' esperti, jiġifieri l-Gvern ma qatx sitting on his laurels u m'għamel xejn fuqha, u l-feedback li għandna mill-esperti hu li dan għandu jieħu l-kors naturali tiegħu bħala żvilupp ġeoloġiku li għandu jinqala. Ċertament illi dan huwa riżultat ta' kors ġeoloġiku naturali li ħal kors tiegħu. Ċertament mhijiex xi aħbar li wieħed ġifieri wieħed irridu naraw fuqha u naħdmu fuqha, però nemmen li għamilna ħafna affarijiet importanti illi ovvjament illi waslu biex din tiġi konservata u l-kors naturali tiegħu illum ħa il-kors li għandu jieħu.